Mela, all about that bass, u għamek smajna l-vuċi ta' wahda mill-kantanti li minn zmina l-Orizzun waqt il-program tagħna Jade Vella. U jiena, kif qegħdin taraw minix wahdi, hawnhekk bħalissa iżda ma ġenbi għandi lil Sara Camilleri, suppost kellha tkun kkompanjata minn Ronald Briffa, li però qalli li nqabad xogħol, però għandna ċans narawh f'xi ħin fil-ħin li sa nkunu hawnhekk quddiemkom it-telespettaturi tagħna. Sa nitkellmu dwar produzzjoni ta' xogħol ta' Francis Ebeyer, xogħol li oriġinament Francis Ebeyer kitbu bħala rumanz, rumanzajr, jsejħulu rumanzett, li però jista' ġi adattat għal-palk fuq stil pop, sa najdu għalix ġi adattat fuq stil pop. Però dan huwa xogħol li se jtella propju fil-ġimgħat li ġejn, Sara Camilleri se tkun waħda mill-atturi prinċipali, min se jkunu l-atturi l-oħrajn, Sara? Nkunu jiena, Shelby Akulina u Ron. Tlieta biss qegħdin. Qed nirrappreżentaw il-poplu Malti fiha, ġifieri dan huwa r-raġuni għal fejn hija pop. M'għandniex il-karattri tradizjonali bejt li ta' minnis qed nirrappreżentaw ħafna karattri differenti. Ejn nibdew, min adatta l-ewwel net dan ir-rumanzett biex jitella fuq il-palk? Ġiet adattata minn Jamie Cardona li huwa direttur. Eżatt. Huwa ġuvni ta' 18-il sena. Għadu żgħir, għadu żgħir ħafna. Allura hemm ħafna ideat ġodda u rajt ħafna kummenti pożittivi fuq Jamie. L-għaliex minkejja li ta' żgħira tiegħu jidher li huwa promettente ħafna. ħafna, għandu ħafna enerġija, allura vera jgħinek. Jibbustjak ħafna. Mela, dan l-adattament, dan il-rumanzett għal-palk, kif kont qed tajt tajjeb ferment, qed jissejjaħ adattament pop. Infatti, ix-xogħol teatrali se jkun jismu, ir-rumanz jismu il-ħarsa ta' Ruzan. Però x-xogħol teatrali li se nitkellmu dwaru huwa msejjaħ Ħares Ruzan kif dejjem int Ħarist. Fiex jikkonsisti dan id-dram? U fl-istess ħin spjegħanna ftit għalfej hija verżjoni pop ta' dan ix-xogħol ta' Francis Ebeyer. Minn tix ħatara l-istorja kif hi miktuba, jiġifieri l-istorja kif inhi wara xulxinek kronoloġikament. Għalhekk għandna adattament. Għalhekk adattament u hija pop għax hija kontemporanju ix-xogħol. Jiġifieri il-moviment tagħna u l-kliem għalkemm hemm ħafna kliem propju ta' Francis Ebeyer. Francis Ebeyer. Kif tajt, devised flimkien, għanna skript ukoll, ovvjament, imma devised flimkien biex iġi iktar kontemporanju. So, iktar nolqtu it-temi li huma diversi, per eżempju, nolqtu tema ta' l-emanċipazzjoni ta' soċjetà Maltija, tal-Maltin, tal-Mara. Partikolarment tal-Mara, li kien wieħed mis-suġġetti favoriti ta' Francis Ebeyer. Li xta' ħafna jara l-ugwaljanza bejn n-nisa u l-irġil, l-edukazzjoni. So, daw it-temi ħajntlaqtu. Temi soċjali li. Li għadhom relevanti sal-lum. Fortunatament għamilna progress minn meta nkiteb ix-xogħol ta' Francis Ebeyer, Mr. Sbal Francis Ebeyer kiteb il-rumanzett il-ħarsa ta' Ruzan fi snin 60, ovvjament issa għaddew ftit snin mhux ħażin, Francis Ebeyer madux magħna ħallina fl-1993, huwa allura hekk qed nifhem sew Sara dan huwa xogħol għall-palk li fih dan il-rumanzett se jiġi adattat propju għal-periodu kontemporanju, għal-żminijiet. Għal-raqqaw xorta l-istoria, ma fl-istess ħin b'mod kontemporanju, b'mod differenti u iktar pjaċevoli biex tarah, għax huwa pjuttost tqil bħala skript tiegħu. U fil-fatt, dan il-rumanz, l-oriġinali ovvjament, ta' Francis Ebeyer, jistudjaw ukoll l-istudenti li se jagħmlu l-matrikola tal-low level. U naħseb allura dan għandu tkun opportunità verament unika għall-istudenti li se jagħmlu l-matrikola li bħalissa qegħdin jistudjaw l-iskola il-ħarsa ta' Ruzan biex ikunu jistgħu jifhmu iktar il-kunċett wara dak li kiteb Francis Ebeyer propju billi jaraw. Taħseb dan huwa l-promo li sar propju biex jippubbliċizza dan ix-xogħol. Thank you.
istimix tijaj, ħarsti jantom, mux jinurżan, imma aħna, il-Maltin li ħadmu, kibru u għat ikomplu jikbru fil-ġejjieni. L-istorja tijaj u tagħna ma tispiċċa xam, ma tispiċċa ħadd. Bla tmiem. Ftit informazzjoni anke dwar din il-produzzjoni mill-aspett personali, Sara, inti attriċi Zazua, xi tfisser għalik li bħala attriċi ħad tkun protagonista f'xogħol ta' dak li huwa meħjus bħala forsi drammaturgu l-iktar prominenti fil-letteratura Maltija, Francis Ebbejja, xi tfisser għalik? Huwa onur, affarijiet klassiċi nħobbhom jiena, imma onur u ħajkun hemm anke it-tifel tiegħu dejjem li ntqajna miegħu fil-Premier Friday. So, xaġa prestiġjuża ħafna. Ta' fem, jina nagura lilek u l-produzzjoni kollha. Malajr, fej sa jsir u min jixtieq jakkwista l-biljetti? 17-18 ta' Mejju, fit-8 ta' filgħaxija, però is-Sibt u l-Ħadd ħajkun hemm rappreżentazzjoni fis-6 wkoll. L-Ispazju Kreattiv, il-biljetti jistgħu jinxtraw anke online mis-sit tal-Ispazju Kreattiv. Grazzi Sara, għad gos li tajt miħak, Sara ġil tajt maħab bħala Zeffina, pero l-għodab tajt maħab bħala attriċi. Ningrazzja għak ferm u nawgura mġdijt li l-ek u l-produzzjoni kolla suċċess dan il-xol li settellaw għall-udjenzi lokali. Mena unek għal-kċina illa li xlik għallu għal-est u dan u għal-ħin liktar li nħares. Dġa l-estajni l-ek il-plat.